Il-Gvern qed jibqa' jirrifjuta li jippubblika l-Memorandum of Understanding mal-Grupp Korinthja dwar l-iżvilupp propost f'San Ġiljan. Dan seħħ fil-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent u l-Iżvilupp li ltaqa' tnejn wara nofsinhar. L-Oppożizzjoni insistiet li kumitat bħal dan ma jistax jiddiskuti l-impatt ambjentali u l-iżvilupp meta ħadd ħlef il-Gvern u l-iżviluppatur ma jafx fih il-ftehim. Dan mhuwiex draft, dan huwa kuntratt. Illi jorbot huwa kuntratt finali. Dak il-kuntratt żgur illi fih il-klawżoli illi jiddeterminaw x'se jsir u allura għandu impatt dirett fuq l-ambjent u l-ippjanar huwa għalhekk importanti illi llum ikun hawnhekk dal-kuntratt ukoll ħalli narawh għalfejn ma tridux iġġibuh. X'hemm daqstant sigrit. Jekk verament tridu niddiskutu il-punti kollha relatati mal-ambjent u l-ippjanar, dak għandu jkun hemm ukoll. Nieħu lill-Ministru għall-kelma li m'għandux problema jippubblikhom iktar tard u nappella lu jippubblika issa. L-istess argument għamlu d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li stqar li kuntratt huwa element importanti biex issir diskussjoni, għalhekk l-Oppożizzjoni għandha jkollha f'idejha d-dokumenti li fuqhom hu bbażat il-kuntratt. Meta jien hawnhekk għandi MOU signed between Government and Corinthian 2015 u jien m'għandix dal-MOU u sa fejna fien ħadd minna ma għandu u sa fejna fien il-medja li talbitu ma ingħatax dal-MOU, jiena nitlob li qabel ma tissir il-presentation b'rispett lejna u b'rispett lejn kull min ġie jisma'na il-dokumentazzjoni tkun aċċessibbli. Għax inkella ma kux jistgħu insegu. This is all a question of nimxu in good faith. Saru wkoll diversi interventi mid-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina. Kwalunkwe skuża biex tgħidilna li d-diskussjoni mhux suppost issir. U mbagħad meta nitolbuk l-informazzjoni biex inkunu nistgħu nagħmlu d-diskussjoni tgħidilna le. Huwa nutli jiena naħseb illi ikun opportun jiddikjara il-Ministru jekk hux se jagħtina l-MOU jew le. Minnaħa tiegħu l-iskuża tal-Ministru Konrad Mizzi biex ħadd ma jingħata kopja tal-Memorandum of Understanding kienet li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin u ma jridx li jkun ippubblikat għaliex il-kuntratt skontu se jkun imtejjeb. Jason Azzopardi qal li proġett fuq 25 sena se joħloq diffikultajiet kbar għal residenti u staqsa jeksaru studji dwar l-ambjent u traffiku. U staqsa dwar it-torrijiet ta' 21 solari se jinbnew u kif dawn jeffettwaw iż-żona kollha kif ukoll saqsa kif art b'valur ta' 700 miljun euro il-Gvern kuntent li jdaħħal għaliha 52 miljun euro u li se jkun qed jagħmel biss depożitu ta' miljun euro. Fil-Kumitat ipparteċipaw rappreżentanti tal-pubbliku li għamlu diversi mistoqsijiet marbuta mal-proġett u mal-aspett residenzjali u turistiku, inkluż intervent mill-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Michael Briguglio. Bil-Ministru Mizzi jibqa' jiddefendi l-proġett billi jgħid li mhux se jkun hemm 12 torri kif intwera f'gazzetta lokali. L-Oppożizzjoni kienet rappreżentata wkoll mid-deputati Ryan Kallus, Herman Schiavone, Tony Bezzina u Kristi De Bono. Il-Kumitat hu mmexxi mid-Deputat Laburista Alex Muscat.